Nistaqtaw b'aktar aħbarijiet fuq Television Malta bit-tradizzjoni marittima qawwija fil-Port il-Kbir il-lejla żewġ avvenimenti. L-inawgurazzjoni ta' Marina bi-spazju għall-irmiġġ ta' 38 jott fil-Laguna tal-Valletta Cruiseport u faċċata fix-xatt tal-Isla l-inawgurazzjoni ta' 7 edizzjoni tal-Wirja tad-Dgħajjes. Se naqdu f'kollegament dirett ma' Ruth Castillo li bħalissa tinsab f'Boiler World fl-Isla biex tgħidilna aktar dwar din il-Wirja annwali. Ruth, insellimlek. Insellim lek ħitu lit-telespettaturi ta' Television Malta kif għattajja pintin nisab l-Isla għal-ftuħ uffiċjali tal-Wirja Annwali tad-Dgħajjes. Dina is-sena l-organizzaturi ħadmu biex il-Bowċow tkun fuq il-mappa internazzjonali u għalhekk stiednu qatt ta' eżebituri minn barra il-pajjiż. Fis-sfond mill-isbaħ tal-Port il-Kbir hawn ma' 70 eżebitur uħut minnhom hawn grupp żgħir ta' eżebituri Taljani. Preżenti dawk kollha involuti direttament u indirettament fil-qasam marittimu. Miegħi f'dana il-kollegament il-veteran fil-qasam tal-Burdjar Teddy Borch. Teddy, nirringrazzjak li tinsab magħna. Malta pajjiż bit-tradizzjoni marittima. Il-istorja tal-wirjiet dwar id-dgħajjes tad-dgħajjes kemm tmur lura? Tmur lura kważi mill-qedem, wol jiri jiena niftakar li missirijietna dejjem għexu minn fuq il-baħar. Illum il-ġurnata mhux biss ngħixu minn fuq il-baħar mill-att ta' kummerċu mill-att ta' turiżmu, imma anke b'mezz tal-isport. Wadri illum il-ġurnata hawnhekk fejn qegħdin ġol isla għandna kif qed tinta tajjeb ma' 70 esibitur, fejn dawn fosthom għandna esibituri Taljani, Franċiżi, Russi u Maltin. Però li ġiet ħaġa importanti li hawn f'dawn l-esibituri huwa li għandna wkoll xogħol Malti. Xogħol li huwa Malti li huwa importanti għalina u importanti għad-dilettanti tal-baħar. Teddy, nafu kemm inti involut fl-isport marittimu. Kemm għadu ħaj l-isport marittimu u kemm qed nagħtu każ it-tradizzjoni fl-isport marittimu? Aħna qegħdin ninsistu kemm nifilħu biex bħalma qed inti speċjalment it-tradizzjoni tar-regatta hija xi ħaġa tradizzjonali inqajmuha kemm jista' jkun għaliex forsi kien qed titmewwed xi ftit dal-aħħar snin u bis-saħħa ta' anki powerboats, bis-saħħa tal-Burdjar, bis-saħħa tal-jet skis, bis-saħħa ta' ħafna sport tal-baħar, dawna qegħdin nixxinna nagħmlu biex ngħidlek inqajmu iktar l-sport f'pajjiżna fil-baħar, dan il-baħar illi suppost aħna ngħixu minnu ħafna għax jiena ngħid illi l-ikbar aħsit li għandu pajjiżna huwa l-baħar. Grazzi, Teddy, ntajjeb illi ngħidu illi fuq in-naħa l-oħra tal-port faċċata ftit tal-ħin ilu kien inawgurat. Marina Lussuża fil-Valletta Cruiseport, il-Valletta Cruiseport hawnhekk din għall-Marina Lussuża kienet inawgurata mill-President ta' Malta George Abela u mid-direttur ta' Laguna Marina Dean Bucknell. Kif qegħdin naraw f'dawna il-filmati b'investiment barrani ta' 9 miljun euro il-faċilità toffri spazju għal madwar 38 dajsa. Dan huwa l-ewwel parti minn investiment ta' aktar minn 1.5 miljon euro li se jkun mifrux fuq medda ta' madwar 2 u 3 snin. Tajjeb li ngħidu li aktar dettalji kemm dwar il-wirja tad-dgħajjes u dan l-investiment fil-Valletta Cruiseport aktar fil-aġġornament tal-11 fuq Television Malta.